Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħareġ qatta bla ħabel kontra l-investiment ta' 700 miljun euro li qed iwettaq dan il-gvern biex itejjeb l-istat tat-toroq f'pajjiżna. F'attività politika fuq il-fosos tal-Florjana bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipendenza, Delija qal li dan l-investiment qed isir għal xejn. X'kien jonfoqhom is-700 miljun? Diġà ħajkun nefaq kollox għal xejn. Matul l-intervent tiegħu kompla jispara ċifri bla doċċ, tant li ddikjara li hemm 50,000 ruħ jaħdmu mal-gvern, meta fir-realtà hemm kważi 4,000 inqas. U minkejja li bil-miżuri li daħħal il-gvern il-persuni f'riskju ta' faqar naqsu b'aktar minn 16,000 fi 3 snin, Delija qal li aktar minn 20,000 ruħ ma jifilħux jixtru it-tieni par żarbun. 20,000 ruħ illi m'għandhomx biex jixtru it-tieni par żarbun. Fid-diskors tiegħu il-kap nazzjonalista attakka lil gazzetti li fl-analiżi tagħhom staqsew x'se jagħmel. Qal li qabel ma joħroġ bil-proposti irid jitlaq il-gvern. Jitlaq u ngħidulu x'għandu jagħmel. U f'mument isteriku ieħor qal li taħt il-Labor it-toroq m'għadhomx siguri. It is not safe to walk our streets under Labor. Come walk with us! Matul l-attività spjegat ukoll in-nuqqas ta' preżenza ta' bosta deputati mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li kien l-uniku kap mill-indipendenza l-hawn li Adrian Delija għażel li ma jsemmix f'diskorsu. Interessanti il-fatt li fl-istess ħin tal-attività, Busuttil ingħaqad ma' Manuel Delija quddiem il-monument tal-assedju l-kbir biex flimkien isellmu lill-blogger Daphne Caruana Galizia u li hekk kif tlissen isem Adrian Delija il-ġemma infexxet tibbujaħ. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li d-diskors ta' Delija ma kien xejn għajr konferma li Adrian Delija ħela l-ewwel sena tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Qal li tant kien negattiv li lanqas biss l-isem kelma waħda dwar il-ftehim bejn iż-żewġ partiti dwar il-ħatra ta' George Hisler bħala kummissarju parlamentari għall-Standards.